Fit-tweġibiet li tal il-ġurnalisti brabta mal-qasam tal-enerġija, il-Prim Ministru Robert Abela attenna l-intervent qawwi tal-Gvern biex il-prezzijiet tal-enerġija f'Malta baqgħu stabbli li jfisser li molowx il-prezzijiet. Dan għal kontrarju ta' pajjiżi ġirien oħra fl-Ewropa li fi żmien ta' ħruġ mill-pandemija, il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil olow mola smewwiet. Saħansitra f'jum wieħed fir-Renju Unit, il-prezzijiet tal-enerġija żdiedu b'54% f'daqqa. Mal-ġurnalisti il-Prim Ministru fakkar ukoll li waqt pandemija fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika il-Gvern kien raħħas anke l-prezzijiet tal-fjuwil u fix-xhur li għaddew refa' parti mis-sisa fuq il-fjuwil biex il-prezzijiet baqgħu fost l-orħos fl-Ewropa. Li għamilna kien illi fl-ikbar kriżi internazzjonali ta' għoli tal-prezzijiet ta' enerġija inkluż il-gass, pajjiżna peress li bħala gvern ħadna d-deċiżjoni li nintervjenu b'mod aggressiv, irnexxinna inżommu il-prezzijiet tal-fjuwil, il-prezzijiet tad-dawl u l-prezzijiet tal-gass stabbli għal konsumaturi. Meta ngħid stabbli jiġifieri ma olewx. Fil-pakkett ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju tal-2020 waqt pandemija raħħasna l-prezz tal-petrol u d-diesel b'7 ċenteżmi il-litru. Il-Prim Ministru nnota li mbagħad hemm baħar jaqsam mal-politika tal-kap tal-Oppożizzjoni li għalih jekk il-prezzijiet tal-enerġija jolgħu minn barra jolgħu f'Malta wkoll u l-pis jintefa' fuq iċ-ċittadini. Kieku għal-kap tal-Oppożizzjoni, taf x'wieġeb il-kap tal-Oppożizzjoni ftit tal-ġimgħat ilu, qal jekk il-prezzijiet tal-enerġija jolew internazzjonalment, allura jkollhom jolew f'Malta wkoll. L-ewwel proposta li se jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni għal dan il-pajjiż hija li jekk il-prezzijiet jolew kif fil-fatt jolew, jolli il-kontijiet tad-dawl. Dr. Abela annota wkoll ir-riforma li qed jagħmel il-Gvern fis-sistema ta' kalkolu aħjar tal-kontijiet tal-enerġija. Qal li din hija sistema li daħħal Gvern Nazzjonalista u l-Gvern qed ibiddilha biex tkun iktar ġusta. Fakkar iżda li Gvern Laburista raħħas il-kontijiet tad-dawl b'25%. Is-sistema tal-billing li użajna aħna kienet dik li introduċa il-Gvern Nazzjonalista fl-2009 b'differenza ewlenija. Illi kienet is-sistema ta' billing tagħna ħdimniha fuq kontijiet li huwa 25% orħos.